Awwissu l-eqel tas-sajf Malti, żmien il-ħruġ lil-jiem itwal serrati ħdejn il-baħar, is-safar u l-vaganzi. Normalment is-sajf huwa assoċjat ma' dawn kollha, iżda s-sajf ta' din is-sena se jibqa' immarkat bħala wieħed uniku f'kull sens. Min qatt kien jobsor li mhux se ngawdu l-festi jew li se nkunu qed naħsbuha darbtejn qabel insifru. Ir-realtà hi li l-pandemija ħarbtet il-ħajja ta' bosta u dik li hemm min sejħilha bħala normalità ġdida hija kollox minn barra normali. Matul il-jum tal-ħadd net news żar diversi żoni turistiċi qrib il-baħar fejn stajna ninnutaw li l-bajjiet kienu ferm anqas iffullati milli normalment ikunu. U f'ħafna bajjiet stajna ninnutaw preżenza ta' turisti aktar milli Maltin, forsi anke għax il-Maltin qed jippreferu jqogħdu ġewwa biex inaqsu r-riskju. L-ammont ta' nies jimxu fit-toroq, nies fil-kafetteriji u ristoranti reġa' beda jonqos, evidenza ċara li n-nies qed jaħsbuha darbtejn qabel ma joħorġu, hekk kif in-numri ta' persuni li qed jirriżultaw pożittivi bil-COVID-19 qiegħed dejjem jiżdied. Fil-fatt, issa l-Ministeru tas-Saħħa qed jappella biex in-nies jevitaw żoni ffullati. Min-naħa l-oħra, żieda fil-każi ġodda ta' COVID-19 ma kienx biżżejjed biex twaqqaf lil xi nies milli jgawdu tmiem il-ġimgħa fi gruppi kbar. Fil-fatt kemm il-bajja ta' Blue Lagoon kif ukoll stabbilimenti f'Faċeville kienu maħnuqa bin-nies b'ħafna mill-individwi ma kinux labsin maskra. Fl-istess waqt mis-sibt daħlu fis-seħħ ir-regoli li jobbligaw l-użu tal-maskri protettivi. Kull persuna li tonqos milli tosserva dawn ir-regolamenti se teħel multa ta' 100 euro għal kull darba. Iżda jekk ir-rejat jiġi ammess u l-penali tiġi mħallsa qabel ma jibdewx il-proċeduri quddiem il-Kummissarju tal-Ġustizzja. Bil-penali applikabbli tkun imnaqsa l-50 euro. Kull persuna li tkun fi ħwienet fuq tal-linja fuq il-GoZo Channel fit-terminals taċ-Ċirkewwa u tal-Imġar kif ukoll fil-bini tat-terminal tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għandha f'kull ħin tilbes maskra medika jew tad-drab. Minkejja dan xorta waslulna rapporti ta' nies partikolarment fuq il-vapur ta' Għawdex li qed jibqgħu jinjoraw din id-direttiva. Bħalissa r-rata ta' trasmissjoni tal-virus tinsab fil-livell ta' 2, għalkemm uffiċjalment pajjiżna m'għadux f'emerġenza sas-saħħa pubblika. Madankollu t-tobba u l-infermiera qed iwisslu li diġà ġiet fuqna t-tieni mewġa ta' din il-pandemija.